Nhar is-sibt li ġej se tittella maratona ġbir ta' fondi presso il-Malta Trust Foundation li bil-fondi miġbura se jinxtraw apparat li bih tfal fuq l-ispettru tal-awtiżmu kif ukoll dawk nieqsa mid-dawl ikunu jistgħu jikkomunikaw jew ikomplu bl-istudji tagħhom. Fis-snin li għaddew madwar 100 tifel u tifla gawdew minn dan l-apparat li nxtara apposta lihom biex bekk qed ikomplu bħajjithom bħal kumplament tal-istudenti tamparhom. U pratikament dak li ħajjiġri nhar is-sibt li ġej illi jridu jinġabru kemm jista' jkun fondi sabiex ikun jista' jinxtara aktar minn dan l-apparat u bekk tfal li s'issa għadhom qegħdin jistennew illi jkollhom dan l-apparat biex ikunu jistgħu jikkomunikaw jew ikunu jistgħu jistudjaw. Il-Malta Trust Foundation tkun tista' tgħinhom billi tihom dan l-apparat. Għalhekk bid-donazzjonijiet tagħhom in-nies letteralment jistgħu jbidlu ħajjet tifel jew tifla li bħalissa jistenna dan l-apparat. Katina ta' ħwienet lokali f'Malta, The Convenience Shop, ħarġu bi skemi sabiex jgħinu lil Malta Trust Foundation fil-ġbir ta' fondi. Il-grupp ta' The Convenience Shop jgħin is-sena kollha matul is-sena lil din il-fondazzjoni, però din id-darba għadna li ninvolvu aktar l-impjegati u anka lill-klijenti tagħna. Min jiġi jixtri minn kull ħanut tagħna qed jingħata ċans li jagħti minimum ta' 20 ċenteżmu ta' euro. Jiġifieri tkun imniżla fl-irċevuta għal-records kemm tal-Trust Foundation kif ukoll għalina. Ukoll dawk li jkunu qed jixtru online. Fl-aħħar qabel jagħmlu ch-checkout ukoll titlalhom opportunità li jagħtu wkoll donazzjoni. Intant l-appell huwa sabiex nhar is-sibt li ġej, il-poplu Malti għal darb'oħra juri l-ġenerożità tiegħu billi jagħti donazzjoni għal fondazzjoni li tajn numru ta' familji. Il-maratona se tkun qed ixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjon 1.